L-operazzjoni ta' salvataġġ tal-immigranti Triton ser tibda mis-Sibt l-1 ta' Novembru kif skedat. Ikkonfermat dan il-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmstrom illi qalet li l-Aġenzija Frontex irċeviet biżżejjed offerti ta' għajnuna. L-għajnuna kemm f'forma ta' apparat kif ukoll f'self ta' uffiċjali qed tingħata mill-maġġoranza assoluta tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Fi kliem Malmstrom, din l-operazzjoni hija waħda mfassla fuq it-talbiet tat-Taljani. Żidet tajt ukoll li Triton hija għodda importanti li tikkumplimenta l-isforzi tat-Taljani u tibgħat sinjal ta' solidarjetà Ewropea. Hemm 21 pajjiż li ser ikunu qegħdin jipparteċipaw u fost dawk li qalu le hemm ir-Renju Unit. Skont Malmstrom din ser tkun l-ikbar operazzjoni marittima li qatt ikkoordinat l-Aġenzija Frontex u saħqet li din ser issir b'rispett lejn il-liġijiet u l-obbligi Ewropej u internazzjonali. Fil-waqt li reġgħet tenniet li din l-operazzjoni ma tistax tieħu post Mare Nostrum li mexxew it-Taljani fl-aħħar xhur bi spiża ta' miljuni kbar ta' euro, Malmstrom żiedet li tittama li issa l-passi li jmiss ikun programm Ewropew dwar rilokazzjoni ta' refuġjati. Għal din l-operazzjoni hemm budget ta' 3 miljun euro fix-xahar. Budget ferm inqas minn ta' Mare Nostrum għalkemm uffiċjali tal-Gvern Taljan iddikjaraw kemm il-darba li la tibda l-operazzjoni Triton ikun diffiċli jkomplu b'Mare Nostrum ukoll.